Ikomplu tilgħin in-numri ta' każi ta' coronavirus fl-ewwel jiem tas-sena ġdida. Wara n-numri rekord imħabbra s-sibt, il-ħadd ukoll kien hemm numri għoljin. Fil-fatt, il-Ministeru tas-Saħħa fuq il-paġna ta' Facebook qal li fl-aħħar sigħat instabu 184 każ ġdid ta' COVID f'pajjiżna. Fl-aħħar sigħat ukoll tilef ħajtu raġel ta' 91 sena li sar il-233 vittma tal-coronavirus. B'dawn in-numri u wara li fl-istess żmien fiequ 82 persuna, id-numru ta' każi attivi issa żdiedu għal 2325. Mill-bidu tal-pandemija f'Marzu ta' s-sena li għaddiet 14,396 persuna kienu infettati bil-virus. Iżda ftit sigħat wara numri rekord ta' każi ġodda f'pajjiżna f'attività politika fil-mellieħa, il-Prim Ministru Robert Abela kellu dan xi jgħid. What a year! Mill-bidu tal-pandemija fi 11,841 persuna. Sadanettant mill-245 każ li nstabu s-sibt, 49 kienu kuntatt ma' membri tal-familja li huma pożittivi għal-virus, 20 kellhom kuntatt fuq il-post tax-xogħol, 18 minn kuntatt dirett ma' persuni pożittivi għal COVID u 15 minn attivitajiet soċjali. Il-kumplament 143 mhux magħruf minn fejn setgħu ħadu l-virus.